Il-Kummissarju tal-Pulizija l-istess bħal Prim Ministru ma jrid jwieġeb il-mistoqsijiet ta' One News dwar l-informazzjoni li ġiet żvelata minn Edgar Gallia Kurmi lil Xavier Balzan. Lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali Gallia Kurmi kien mar għand Balzan biex jinformah fuq il-mandati tar-arrest kontra l-ex-chairperson tal-Alternattiva Demokratika Harry Vassallo. F'email lil One News il-Pulizija qalet li l-Kummissarju ma ċċettax li jagħmel intervista fuq il-każ għaliex bħalissa jittieħdu proċeduri legali kontra Xavier Balzan. Risposta simili għal tal-Kummissarju ta' il-Prim Ministru. Ħanajlek dak hemm każ il-qorti u se jkun hemm proċeduri dwar libel u naħseb aħjar ma nikkummentax ħalli inħalli l-qorti fil-libertà tiddeċidi. Fuq il-każ ta' Harry Vassallo l-istess bħal Edgar Gallia Kurmi il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista kienu jafu qabel il-Kummissarju tal-Pulizija. Minkejja li dan huwa każ mill-aktar sensittiv u jitratta tixrid ta' informazzjoni sensittiva li s-soltu tkun għand il-Pulizija biss, kemm il-Prim Ministru anke l-Kummissarju tal-Pulizija qed jażlu li jibqgħu siekta. Inkjesta interna tal-Pulizija kienet żvelat li l-mandati tar-arrest kienu tresqu lil Harry Vassallo lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali minħabba serje ta' ċirkustanzi sfortunati. Fosthom li l-fajl ta' Vassallo tħalla fuq il-mejda li x-surġent kienet jistudja biex isir spettur u wara li sar spettur dan il-każ għaddan surġent ieħor li rid jaġġel minħabba li kellu l-mara pregnant.